Jinsab għaddej ġmielu xogħol ta' restawr fuq il-Kappella ta' San Clement fiż-Żejtun. Dan il-proġett li hu wieħed mit-12 taħt l-iskema ta' xogħlijiet ta' restawr għall-Kunsilli Lokali beda f'Ġunju li għadda u mistenni li jkun lest sal-aħħar ta' Jannar tas-sena d-dieħla. Din il-kappella għandha storja rikka li tmur lura għall-1658 u nbniet bħala weda li kien għamel Clement Abone wara li salva f'attakk ta' torok fuq Malta fl-1614. Imnaqqax fuq il-ġebel taħt l-arma tal-familja ta' Abone fuq l-entratura prinċipali wieħed jista' jsib li s-sena ta' meta tpoġġiet l-ewwel ġebla. Il-perit responsabbli minn dan il-proġett Ivana Farrugia innotat li l-kappella tanda bosta partijiet oriġinali waqt li spjegat ix-xogħlijiet li saru bħala parti minn dan ir-restawr. Tanda ħafna mill-oriġinalità tagħha u x-xogħlijiet jaraw il-tisħiħ tal-bejt. Il-bejt li hemm l-oriġinali ma tilef kompletament il-kisja tat-tefun. Mbagħad ir-restawr tal-ħitan ta' barra, l-erba' ħitan ta' barra, u r-reintroduzzjoni ta' ċertu elementi li ntilfu. Dan kollu ġie nnotat waqt żjara li għamel il-Ministru responsabbli mill-Wirt Nazzjonali ta' pajjiżna Owen Bonnici li fakkar kif l-iskema li gawda minna dan il-proġett tnedit lura fl-2015 u permezz tagħha s'issa tlestew il fuq minn 40 proġett. Dan huwa proġett ieħor li qed innagħmlu jitfit mal-Kunsill Lokali tagħna fejn qed nirrestawraw postijiet li jindikawna il-Kunsill Lokali tagħna bi skemi apposta. U fil-fatt il-Kunsill taż-Żejtun kien indikalna l-Knisja ta' San Clement li qed tiġi restawrata nita lura il-glorja li kellha.